L-ekonomija Maltija hija t-tieni l-aktar waħda fl-Unjoni Ewropea li se tkompli tikber din is-sena u s-sena d-dieħla. Dan stqarritu l-Kummissjoni Ewropea fit-tbassir ekonomiku illi ħarġet tax-xitwa. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni Ewropea spjegat ukoll li għas-sena li għaddiet irrevediet il fuq l-istima tagħha ta' tkabbir ekonomiku għal Malta. Il-Kummissjoni Ewropea rrimarkat illi fl-2022 it-tkabbir reali tal-prodott gross domestiku huwa stmat illi laħaq 6.6% li huwa ogħla minn dak li kien previst fil-ħarifa. Osservat ukoll li l-ekonomija Maltija uriet tkabbir qawwi kemm fil-konsum privat kif ukoll f'dak pubbliku. Barra minn hekk il-Kummissjoni innotat ukoll l-andament ekonomiku b'saħħtu f'Malta u l-fiduċja f'pajjiżna. Intant, l-esperti tal-Kummissjoni Ewropea qed jistmaw li l-ekonomija Maltija se tikber bi 3.1% din is-sena u li s-sena d-dieħla se tkompli tikber iżjed filwaqt li l-prodott gross domestiku jitla għal rata ta' 3.7%. Hija biss l-Irlanda li taqbes lil Malta. Sena d-dieħla l-ekonomija ta' dak il-pajjiż mistennija tkun inqas minn 0.9% iżjed minn ta' pajjiżna. Ir-rata ta' tkabbir ekonomiku ta' Malta hija aktar mit-triplu tal-medja Ewropea u taż-żona tal-Ewro. L-esperti tal-Kummissjoni Ewropea magħrufa li ma jħarsu lejn wiċħadd innutaw ukoll li r-rata tal-inflazzjoni ta' Malta hija t-tielet lanqas fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni Ewropea rrimarkat dwar l-għajnuna kbira li qed jagħti l-Gvern imexxi mill-Prim Ministru Robert Abela fl-enerġija u dwar kif il-Gvern Malti assigura li se jibqa' jagħti l-għajnuna għal stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija u tal-fjuwil. Brabta ma' dan id-tbassir ekonomiku b'saħħtu fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela innota dak li qalet il-Kummissjoni Ewropea u riafferma l-impenn tal-Gvern li jkompli jinvesti fin-nies. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea li jirrimarka li l-Ewropa se tevita li tidħol f'reċessjoni minkejja l-gwerra fl-Ukrajna iżda li se jibqa' jkun hemm sfidi wasal ftit jiem wara rapport ieħor pożittiv tid-darba tal-Fond Monetarju Internazzjonali li ddikjara li pajjiżna għamel irkupru b'saħħtu mill-pandemija.